Nar il-ġimgħa, l-aqwa moment minn xarabank f'din l-iskeda, il-kasta ġiġa. Le, mhux hu matina. Latif, id-dabel tat-tifel ta' Saddam Hussein. I can't forget this picture I have in my head. L-aqwa momenti ta' diskussjoni. Jalla ħares skol ħati qabel mal-idea tiegħi u tiegħek. L-aqwa praspa. Tiegħek tidrox tikolhom dak dak huma. Il-ladam ta' żabbuġ. Wara mifluha poġuha fejn plant. Naraw x'jiġru wara l-kwinti ta' xarabank. U aktar. Dan ix-xarabank se jkun parti mill-maratona tal-volleyball għad-dar tal-Providenza.